L-att ta' konvenji matul l-Awwissu li għadda żdiedu b'5.5% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena ta' qabel. Dan fisser li x-xahar li għadda kien hemm 970 konvenju kollox. Dawn iċ-ċifri ħarġu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wrew li l-aktar li kienu involuti f'dawn il-konvenji kienu x-xerrejja individwali li kienu jgħoddu għal 92.1%. Il-bqija kienu jinvolvu kumpaniji. L-akbar qatt ta' konvenji ta' proprjetajiet residenzjali kienu reġistrati fid-Distret tat Tramuntana tal-Port 285 konvenju, segwiti mid-Distret tat Tramuntana b'210 konvenji. Intant f'Awwissu wkoll l-att ta' kuntratti ta' beħ ta' proprjetajiet residenzjali kien jammonta għal 949. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li b'kollox il-valur ta' dawn il-kuntratti laħaq il-263.4 miljun euro, tnaqqis ta' 9.4% meta mqabbel mal-valur irreġistrat f'Awwissu tal-2022. L-NSO żied jgħid li 91.6% tal-kuntratti saru minn xerrejja individwali fosthom familji, waqt li l-bqija tal-kuntratti l-oħrajn kienu magħmulin minn kumpaniji.